Wara ġimma li tula Malta kienet infaħra fuq il-mezzi tax-xandir internazzjonali għal mod li bih pajjiżna qed jaġixxi quddiem is-sitwazzjoni traġika tal-immigrazzjoni u ċar li Malta qed terġa' ssir il-leħen tal-Mediterran. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat li waqt attività politika fin-Nadur tkellem dwar l-aħħar żviluppi tal-problema tal-immigrazzjoni illegali. Kif qalu mexxejja ta' pajjiżi oħra li tkellmu miegħi u tkellmu pubblikament. Qalu Malta l-iżgħar waħda fostna imma l-iktar waħda b'qalba kbira u soda. Il-Prim Ministru tenna li Malta qed tieħu tmexxija b'vokazzjoni u b'dovera li xiffaċċjat bil-problema tal-immigrazzjoni pajjiżna beda jċaqlaq l-affarijiet sabiex tinstab soluzzjoni għal din il-problema rrieda. Poplu kolli jaf il-limitazzjonijiet tiegħu aħna waħedna ma nistgħux nagħmlu kollox. Aħna illum il-ġurnata ġibna realizzazzjoni minn pajjiż ġar tagħna mill-Italja illi qabel is-sitwazzjoni kienet l-Italja titfa' fuq Malta u Malta titfa' fuq l-Italja u kulħadd iħawwat u kulħadd jaffeċ. Illum għandna sitwazzjoni fejn ma sħabna Taljani naħdmu flimkien u naħdmu b'tali mod illi kulħadd iġor dak illi jiflaħ. Dwar is-sitwazzjoni fil-Libja, Joseph Muscat saħaq li jeħtieġ li tibda l-kooperazzjoni bejn il-pajjiżi biex it-traffikanti tal-immigranti jinqabdu u jitwaqfu għaliex dan huwa l-ewwel pass biex tittaffa din il-problema. Il-Prim Ministru tenna li Malta għandha rwol kruċjali biex tinstab soluzzjoni permanenti u dwar dan qablu l-mexxejja internazzjonali tant li sal-aħħar tas-sena Malta se tilqa' l-awtoritajiet tal-Ewropa u tal-Afrika sabiex jinslaħaq ftehim bejn iż-żewġ naħat tal-Mediterran. Nirridu nibdew l-ewwel pass għal ftehim għal sistema ġdida globali li bija nimmaneġjaw dan il-fenomenu enormi u ġdid tal-immigrazzjoni ħbib tiegħi ħankunu gburin illi hija Malta tagħna.